F'wieħed mill-isbaħ innijiet kristoloġiċi tiegħu, San Pawl u dan fl-ittra lill-Filippin janni li Kristu fil-misteru tal-inkarnazzjoni ċekken lilu nnifsu, tneżża minn kollox, sar bniedem, anzi sar il-sir, u tant iċċekken li jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Propju għalhekk Allu l-lieħ u taħ l-isem li ju fuq kull isem. Ġesu bis-salib tiegħu jallimna it-triq tal-umiltà, it-triq ta' ċkunija, it-triq li fija nerħu lilna nnifisna kompletament fidejn Alla il-Missier. Inselmilkom u nistedinkom għal 271 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fuq din it-triq ta' ċkunija nieħdu talima mit-3 siltiet tal-qari ta' dan ir-rabaħat ta' matul is-sena. Il-profeta Sofonija jitkellem minn poplu umli u mċekken. Wara d-disfatta tal-eżilju, il-poplu jħossu mhux biss umiljat imma mċekken. Ma dan m'għandux iwerbru u lanqas ibeżżew. Għax Alla jrid fil-verità poplu umli u mċekken li jafda kompletament fil-qawwa lis-salva tiegħu. Anki San Pawl, meta jikteb lill-Korintini fakkarna li Alla għażel dak li huwa xejn fid-dinja biex juri l-qawwa tal-eġubijiet tiegħu. U dan kollu jiftijem tajjeb fid-diskors tal-muntanja li jibda jagħmel Ġesu fil-Vanġelu skont San Mattew. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Id-dixxipli ta' Ġesu, il-komunità li temmen, il-Knisja, mhijiex Knisja u anqas komunità li temmen fit-trionfaliżmu, ma li temmen fiċ-ċkunija, fit-triq tal-umiltà, biex l-eġubijiet talla jidru permezz tagħha. Ġesu jallimna permezz tad-diskors tal-muntanja u b'mod partikolari bit-8 beatitudnijiet kif insejħulhom li sejrin nisimgħu fil-Vanġelu li hu jixtieqna li f'kollox nafdaw kompletament f'Alla. Fil-ġuħ tagħna għax inkunu imxebba, li nkunu ħaddiema li jaħdmu mal-paċi, li nkunu minn dawk li minkejja l-persekuzzjoni nemmnu li qed nieħdu il-premju mingħand Alla. Poplu umli u mċekken li fuq kollox jafda kompletament f'Alla. Hekk iridna il-mulej. Jalla l-ispirtu tiegħu jallimna it-triq ta' Ġesu. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.